sure that this is the way. Mala. Hey! Dejjem fażil, fajnel! Għaw bil-mod dak is-sof darrek għantilin. Anka ħerbu għal-għaddi, bħal tal-qatates bissu fl-għed tajjar. Skużani, isma, daj, għaffej sejrin jew. Oh, la, naffedin, il-GPS għawet jimmarka. And it's not the GPS. La, ma xinnu, ma sibtu ma għalax li l-in. Hoj, ma taċċa suq jinfazu. Oh, la, naffej sejrin. Hoj, suq bil-mot? Għax il-nippel għat tinqasam li kulla, rajta kif jġrili bil-kask samħar. Joffażej! Isma, minna għet nara l-villa. L-għarra l-villa, missara l-għan ħarċella. Ena inta ja zabiħa. Arezja! Għawajja Arezja l-silla mux xorta. Le mux xorta tkun għajatlek fizi tiħu gost. Fixi, fazi, għajjad li l-trit. L-għawwa li tajjad li jent fazi. U jek jitfixlura da t-taxxa. ħafna ħjaru konti jom fazi la fajlet ħjar wikant.